Is-Segretarju Parlamentari Riformu l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg fissret kif meta tfasslet l-ewwel strateġija l-integrazzjoni fl-2017 il-pajjiż esperjenza tibdil demografiku sinifikanti. Qalet li 22.2% tal-popolazzjoni huma barranin u fl-10 snin bejn l-2011 u l-2024 kien hemm żieda ta' 4.9% fil-popolazzjoni ta' migranti u fl-att ta' barranin li għażlu li jagħmlu lil Malta d-dar tagħhom. Il-konsulent f'dan id-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem Alex Tortel qal li l-istrateġija li hija mibnija fuq proċess ta' konsultazzjoni pubblika wiesa li sar f'Ġunju tal-2023 huwa bbażat fuq 6 miri. Fost l-oħrajn jaħseb biex jistruttura b'emendi legali il-programm I Belong sabiex jitkatru opportunitajiet għal dan il-kors li jagħti taħriġ dwar valuri Maltin, il-kultura u l-lingwa Maltija u anki l-Ingliż. Sal-lum iggradwaw fih aktar minn 5,000 persuna. Għalli d-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem se jmexxi proġett konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea ta' 6 miljun euro, fil-waqt li l-rwol ta' soċjetà ċivili ser jissaħħaħ bit-twaqqif ta' kunsill konsultattiv li jipproponi policies u servizzi fis-settur. TVM li jistaqsa dwar realtajiet tal-midja soċjali li jikkontribwixxu għatih fit-trawwim u fil-firxa ta' attitudnijiet dwar l-integrazzjoni. Hemm dak li hu legali u illegali, ġifieri ċertu tip ta' diskors. Diskors ta' mibeda pereżempju huwa ovvjament li daka naqtaw linja. Dr. Rebecca Buttigieg qalet li dawn iż-żviluppi ħolqu l-bżonn li titrawwam kuxjenza dwar realtajiet tal-integrazzjoni u d-diversità, mhux fost il-Maltin biss, iżda anke fost il-barranin li huma residenti Malta. Labour Migration Policy u t-tieni strateġija nazzjonali dwar l-integrazzjoni jimxu jitfit. Għaliex Labour Migration Policy fil-waqt li tindirizza l-ħtiġijiet ta' suq ekonomiku, l-integrazzjoni qed nħarsu lejha mill-lat ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem u jekk il-persuna ma jkollux inċentiv illi ser ikun jista' jkollu ċertu drittijiet fis-suq tax-xogħol, żgur li se tkun aktar diffiċli għal dak il-persuna biex jintegra ruħu għal daqstant. Flimkien mal-Ministeru tal-Intern tkellimna u għalhekk nisab sodisfatta li ħafna mill-posti tagħna huma fil-Labour Migration Policy. L-istrateġija taħseb ukoll għal one-stop shop li joffri servizzi diġitali u fiżiċi lil dawk fil-bżonn.